Għaddejn l-axħar tħejjiet tal-Festival Mużika 2026 li se jsir bejn il-ħamis u s-sibt li ġej. Is-sitt edizzjoni fejn hawn madwar 300 ħaddim li qegħdin jaħdmu biex tittella dan l-avveniment li se jsir bejn il-ħamis, il-ġimgħa u s-sibt fuq 5 stazzjonijiet lokali. Fis-sala se jkun hawn madwar 1600 ruħ li l-ħamis se jkollhom l-opportunità li jivvotaw għall-diska favorita tagħhom. Il-kap eżekuttiv ta' Mużika Franza Ġus ispjega li din hija it-tieni sena li fija l-udjenza se jkollha l-opportunità li tivvota flimkien mal-ġurija. Spjega li s-serata tal-ġimgħa se jkollha bixra differenti. Iżda x'se jiġri l-ġimgħa? Il-konsonetti kollha tal-jien li jkunu qed jindaqqu fil-ġimgħa huma l-klassiċi. Illi ħafna minnhom diġà huma rebbieħa ta' festivals oħrajn li kienu jsajru żmien. Id-direttur artistiku Paula Bela wieħed mill-imħuħ wara l-festival ta' Natoma tal-kanzunetti li se nisimgħu il-ġimgħa. Il-kanzunetti tal-ġimgħa huma kanzunetti li qatt ma tkantaw qabel f'mużika. Is-sibt il-qofol ta' dan l-avveniment b'ġurija differenti minn tal-ħamis flimkien ma' televoting. Il-voti tas-sibt jingħaqdu mal-voti tal-ħamis biex jiddeterminaw ir-rebbieħ jew ir-rebbieħa. Iċ-chairperson ta' Mużika Rej Buġejja qal li l-edizzjoni ta' din is-sena li hija segwita minn eluf ta' telespettaturi se tkun differenti minn ta' qabel. Se jkun hemm ukoll il-lingwa tas-sinjali biex juri il-preżentaturi x'qegħdin jgħidu. Mistoqsi dwar l-impatt li dan il-festival qed iħalli fuq ix-xena tal-mużika lokali, iċ-chairperson ta' Festivals Malta Aron Nazzar qal li dan l-avveniment qed jiftaħ beraħ l-opportunitajiet lokali u qed wassal biex aktar kanzunetti Maltini jindaqqu fuq l-istazzjonijiet tar-radju lokali u mhux biss tar-rebbieħa.